Apparti mill-Pakistan, il-persuni b'kundizzjoni ta' saħħa mentali kienu jispiċċaw il-ħabs. Sakemm mara Maltija tiftaħ dar fil-Pakistan. Bħad-dar tal-Providenza. Isemmuha id-dar tal-Mirakli. Din kienet bdiet minn mara lajka Maltija li kienet toħroġ ġeneralment persuni li kienu l-ħabs u kellhom problemi ta' saħħa mentali. U daw ġeneralment kienu jibqgħu il-ħabs omorhom kollha u jibdiet din l-opra u talbet lis-sorijiet tagħna biex jieħdu ħsieb din id-dar. Fil-Pakistan, il-persuni b'diżabilità għadhom jaħbuhom uħud m'għandhom il-ħadd. Huma meqjusa bħala biex ngħidlek għaj bħall-familja. Allura ħafna drabi jżommuhom magħluqin id-dar jew ġieli anki pulizija jsibu nies li għandhom diżabilità mentali mitluqa fit-triq u jġibuhom għandna biex nieħdu ħsiebhom. Ġifieri ġieli kien hemm nies, speċjalment tfal u żgħażagħ, jorbtuhom ġo kamra magħluqa. Is-sorjiet tal-karità jieħdu ħsieb dawn il-persuni b'imħabba kbira. Nofrulhom shelter li għandhom l-ikel, għandna ħafna ħaddiema li jaħdmu magħna, però mbagħad aħna nagħtuhom anki ħafna attenzjoni, ħafna mħabba dik hija importanti li huma iħossu li huma maħbubin li għandhom dinjità ta' persuna. Dawn is-sorjiet fil-Pakistan jgħixu bil-Providenza kuljum. Il-ħaġa hija li barra r-residenti tagħna jiġu ħafna nies ukoll għall-karità u aħna nagħtu u l-mulej jipprovdi. Xi ħadd jiġi jġibilna xi borma kbira ross jew xi ħaxix jew xi ftit laħam, ġifieri dak li nagħtu nerġgħu nilqgħuh. Jew ġieli irċevejna xi ċekk li qasbis nafu minn min, ġifieri aħna verament għalhekk hija d-dar tal-mirakli. Sister Nettie li tgħidilna storja ta' wieħed mir-residenti li ma jmur jara ħadd. Fil-Mother's Day kiteb song lill-ommu, imma ommu baqgħet ma marritx taraħ. Kitibha xejn, jiġifieri mhu kitibha u mbagħad wieħed jipprova iferħu, però deep down iħoss li għall-persuna li xtaq li jiddedika dik il-persuna ma ġietx. Sister Nettie bit-bissima tixtieq tgħidilkom grazzi. Nirringrazzjakom minn qalbi għaliex nemmen li din il-maratona se tkun maratona li tirrifletti il-ġenerożità u l-imħabba kbira li l-poplu Malti għandu għal dawk il-persuni li huma fil-bżonn.